Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi reġa' affiġa u bħalu għamlu oħrajn li repetow dak li qal hu. Fuq Facebook Jason Azzopardi qal iżdiedu s-salarji tas-segretarju parlamentari, iżda din hi gidba mill-bidu sal-aħħar. Jirriżulta b'mod ċar li Jason Azzopardi qabad rapport dwar id-dħul tal-membri tal-Kabinett u qabbel id-dħul mis-salarju tal-2017 ma' dak tal-2018. Iżda jew għax m'għandunax jew għax ħaseb li seta' jqarraq u kienet qabbel salarju ta' sena sħiħa ma ta' nofs. Dan għax ir-rapport li kienet jagħmel referenza għalih kien dwar segretarju parlamentari li daħal fil-kariga f'Ġunju tal-2017. Għalhekk b'mod naturali u kif uriet id-dikjarazzjoni tal-assi is-sena li għaddiet kellu nofs is-salarju tas-sena ta' qabel. Fi-stqarrija l-Gvern ta' Malta spjega kif rapporti mxandra fuq mezzi tax-xandir li kienu wkoll riprodotti minn membri tal-Oppożizzjoni dwar allegazzjonijiet ta' żidiet fil-pagi tal-membri tal-Kabinett huma għal kollox folozz. Il-Gvern kien ċar meta qal is-salarji tal-membri kollha tal-Kabinett għadhom eżatt l-istess kif kienu fl-2013. Ir-raġunamenti u l-konklużjonijiet ta' Jason Azzopardi kienu deskritti bħala pwerili. Jason Azzopardi kien membru tal-Kabinett li ta' żieda lilu nnifsu ta' €500 fil-ġimgħa. Fl-aħħar xhur kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stess li qal li m'għandux ħin x'jaħli miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.